Il-Prim Ministru Robert Abela fetaħ uffiċjalment il-lukanda Casa Bonavita li nħolqot f'dar storika Maltija tas-seklu 18 fil-qalba ta' Ħattart. Dan il-proġett minn imprendituri Maltin sar b'investiment ta' aktar minn 8 miljun euro u permezz tiegħu inżamm il-karattru Malti tal-proprjetà waqt li nbidlet f'butik hotel ta' 17 kamra. Dr. Abela qal li dan mhux biss investiment privat sinifikanti li involva wkoll proċess ta' restawr iżda wkoll trasformazzjoni ta' proprjetà fil-qalba tar-raħal biex toffri lit turist l-elementi ta' lussu karattru Malti, l-autentiċità u l-ġenwinità. Il-Prim Ministru qal li dan wieħed minn ħolqa sħiħ ta' investimenti kbar privati li għaddejjin fis-settur turistiku lokali u ddeskrivih bħala l-akbar ċertifikat ta' fiduċja minn investituri Maltin u barranin fl-ekonomija tal-pajjiż. Dr. Abela qal li minn barra ċifri pożittivi dwar tkabbir fil-volum u n-nefqa tat-turisti, ċifri tal-Eurostat juru li kienu 22% biss tal-iljiel li qattaw it-turisti f'Malta li ġew irreġistrati bejn Lulju u Awwissu. Dan meta il-medja tal-iljiel li qattaw it-turisti fl-Unjoni Ewropea kien ta' 31% għall-istess xhur. Il-Prim Ministru qal li din ikisba inkredibbli għal gżejjer Maltin fejn l-industrija turistika saret b'saħħitha is-sena kollha. U fakkar kif f'April li għadda, il-Gvern ħad deċiżjonijiet importanti li daħlu fis-seħħ f'Ġunju, jiġifieri daqshekk żviluppi ta' akkomodazzjonijiet ta' ftit stilel u l-irregolarizzar tas-suq tax-shortlets. Ir-rappreżentant tas-sidien Francis Pitteri Paris esprima s-sodisfazzjon għal fatt li ntlaħqet din il-mira importanti u sostna li fil-proċess aċċertaw li mhux biss il-prodott ikun Malti imma li l-lukanda nnifisha tinħadem mill-Maltin mix-xogħol tal-bennejja għal mastru taxxi sa xogħol ieħor ta' snajja.